Bernard Grech, il-kandidat tal-establishment li kien imbuttat mid-deputati ribelli li sfiduċjaw lil Adrian Delija, rebaħ l-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Riżultat uffiċjali tal-Kummissjoni Elettorali wera li Bernard Grech kiseb 12,663 vot, filwaqt li Adrian Delija kiseb 5,622 vot. Kien hemm 77 vot invalidu. Ftit wara li beda l-proċess tas-sorting tal-voti fil-garżelli ta' Grech, der li kien hemm iżjed voti mill-garżelli ta' Delija. Ġewwa d-dar ċentrali mal-ewwel bdiet tidher atmosfera ta' tensjoni hekk kif kien hemm uċuħ bid-daħqa u oħrajn imdejqin bl-ewwel indikazzjonijiet tar-riżultat. Bernard Grech mhuwiex deputat parlamentari u għalhekk wieħed irid jistenna iżjed żviluppi biex xi ħadd iċedilu siġġu parlamentari biex bekk ikun jista' jsir kap tal-oppożizzjoni. Intant fost l-ewwel esponenti mill-establishment nazzjonalista li awguraw lil Delija kien hemm Simon Busuttil li awgura l Bernard Grech għar-rebħa tiegħu fuq Adrian Delija. Fuq il-medja soċjali ċirkola filmat ta' Bernard Grech jiċċelebra r-rebħa tiegħu fuq il-kap uxxenti Adrian Delija. Flimkien ma' Grech deru n-numru ta' esponenti nazzjonalisti fosthom Chris Said, Beppe Fenekadami, Karola Kolina u diversi esponenti oħra tal-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista li tul dawn l-aħħar xhur kienu qed jitolbu lil Delija biex iwarrab. Intant f'konferenza tal-aħbarijiet Adrian Delija kkonċeda telfa fl-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista. Huwa awgura l Bernard Grech u qal li hu se jkun leali leħ. Qal li rivoluzzjoni li rrid jagħmel fil-Partit Nazzjonalista kienet prematura u kien hemm wisq elementi konservattivi fil-partit li rridu jirreżistuha. Kull membru parlamentari tagħna għandu jagħmel eżami tal-kuxjenza u jifhem li il-messaġġ tan-nies mhuwiex biss indirizzat lejn il-kap tagħna imma lej dawk illi n-nies iridu illi jinbidlu. Forsi il-revoluzzjoni illi xtaqt illi nara fil-Partit Nazzjonalista prematura, forsi kien hemm wisq elementi f'partit konservattiv illi jridu jirreżistuha. Forsi fit 3 snin ma tistax tbiddel 140 sena ta' storja. Jien ma naħsibx li jekk titlef inti titbaxxi rasek. Intant diversi partitari quddiem id-dar ċentrali spiċċaw jiġġieldu kif il-kap uxxenti Adrian Delija ħareġ mill-binja tad-dar ċentrali. Filmati ta' One News qabdu din il-kommozzjoni. Thank you.